ħanajdilkom di ma nafx jekk esperjenzajtu wiex, ġieli tbiddiltu ħarqa. Issa ġieli tkun qed tagħmel il-faċenda u mingħajr ma tinduna tittebba bit-tieni wieħed. Ma l-arma ta' ma tindunax mal-ewwel. Għax qed tifhem ma tindunax tkun isek ħaġġemp, qed tifhem mhux qed ngħidlek. Umbat tibqa taftif inti minn għalik. Tagħmel ix-xogħol. U tipo dik U tinduna. inti tiġi isu timbru, transferja minn tajdli. Għax intom qed tajdu nafx qed jgħidu dar, imminti mhux suppost taħsel idejk wara iwa suppost imma ġieli jiġri f'postijiet. Tkun maġġel jaħammaru. Maġġel ġieli tkun eżempju fil-karozza, fuq xi boni taf jaħammar. Fejn jiġi. Ejja kollhom kien. Għax taw fejn jiġi jagħmlu. Fejn jiġi hu. U jien taħsibha ħamiema mbagħad. Insomma, inti jisek tabba ma tindunax, mbagħad eżempju tjaddi l-ħin u tmurt bis-switcher. Jgħidulek hemm x'għandek ma jdejk. Chocolate.